Pajjiżna għandu l-ewwel Politika Nazzjonali Dwar l-Ispazju, politika li tnehdiet mis-Segretarju Parlamentari għar-Riċerka u Innovazzjoni Ġus. Forsi dak li jkun meta jisma' bil-kelma spazju, l-ewwel ħaġa li tiġih f'moħħu hu xi qamar jew kowba. Dak li naraw bil-lejl meta jidhlam. Però spazju mhuwiex dak biss, iżda huwa wkoll it-telekomunikazzjoni u t-televiżjoni fost oħrajn. Huma dawn l-aspetti li l-ewwel Politika Nazzjonali Dwar l-Ispazju qiegħda l-aktar tiffoka dwarhom. Il-politika fiha 4 dimensjonijiet: is-servizzi essenzjali, id-dimensjoni ekonomika, investimenti edukattivi u opportunitajiet oħra. Is-Segretarju Parlamentari Ġus qal li l-politika hija l-bażi biex tibda tkun sfruttata niċċa ġdida, dik li l-ispazju jkun kontribut ekonomiku. Spazju jista' jkun niċċa ġdida ta' ħolqien ta' investimenti ġodda, ħolqien ta' impjiegi, u naħseb li tajjeb li ngħidu li forsi għal ħafna l-ispazju huwa xi ħaġa li ma tintlaħaqx, imma l-ispazju huwa marbut ma' kollox li jseħħ madwarna, it-telekomunikazzjoni, it-televiżjoni, GSM, l-internet. U allura naħseb huwa mod ġdid kif bħala pajjiż issa nħarsu lejn din in-niċċa importanti ħafna li anke fl-Unjoni Ewropea tingħata importanza kbira. Fil-fatt il-Kunsill Malti għat-Teknoloġija u x-Xjenza diġà beda jaħdem biex il-politika tkun implementata. Iċ-Chairman tal-Kunsill Jeffrey Policino Orlando stqar li diġà bdew diskussjonijiet ma' industriji relatati ma' dan il-qasam. Il-settur tal-ispazju fih very high value added opportunities. Huwa settur li anke fuq livell globali u partikolarment fuq livell Ewropew qed jingħata importanza partikolari. U għaw industri lokali li jistaw jisfruttaw minn dawn l-opportunitajiet. Malta saret osservatur fl-Aġenzija Ewropea tal-Ispazju fl-2012 li ma' sħubija kienet imġedda fl-aħħar xhur.